Determinat li naħdem biss fl-interess tal-poplu. Stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borċ waqt laqa li kellu fil-bini tal-Parlament mal-Speaker Anġlu Farrugia. Laqa li kienet l-ewwel waħda għal-kap tal-Oppożizzjoni mal-Speaker. Waqt li feraħ li l-Elix Borċ l-Speaker qalbla tlaqliq li jinsab gburi bih li jassuma din il-kariga u li issa huwa l-iżgħar kap ta' partit li qatt kien hawn fl-istorja ta' Malta. Minħat jaw il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li se jkun qed ipoġġi fuq qudiemnet l-interessi tal-poplu Malti wawċi u insista li se joffri gvern alternattiv li jirrappreżenta lin-nies. Elix Borċ stqar li l-Partit Nazzjonalista irid ikun wieħed li jirrappreżenta lill-poplu kollu u li jagħmel mill-politika xi ħaġa li tinteressa lin-nies. Preżenti għal din il-laqa kien hemm ukoll il-Whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar u l-Assistent Whip Paula Mifsud Bonnici.